Fil-ġurnal The Malta Independent on Sunday, il-professur tal-liġi Kevin Aquilina saħaq li riforma fl-inkjesti maġisterjali li ressa il-Gvern Laburista hija mhux biss riforma mhux meħtieġa iżda kapaċi tkun fatali għas-saltna ta' dritt f'pajjiżna. Fil-kitba tiegħu l-eks-dekan tal-Fakultà tal-Liġi sostna li dan il-Gvern qed jibqa' dejjem aktar idaħħal kultura ta' impunità f'pajjiżna u sostna li din l-atmosfera tax-xejn mhux xejn qed tkompli tikkonferma l-manuvri ta' dan il-Gvern illi ma jimpurtax mis-sewwa iżda dwar kif se jsalva ġildu u l-dawk l-aktar viċin tiegħu. Il-professur Aquilina saħansitra ddikjara li f'dan il-Gvern hemm elementi faxxisti li qed jaksu mhux biss il-libertajiet tal-Maltin u l-Awċin iżda qegħdin ukoll iġibu lil pajjiżna fi stat tal-biki. U faħħar li l-Partit Nazzjonalista tal-li mill-bidu net ħareġ kontra din ir-riforma li mhux se tagħmel xejn għajr li tnaqqar mid-drittijiet fundamentali taċ-ċittadini minħabba l-korrotti li ħakmu lil dan il-Gvern. Intant din il-kundanna tal-professur Aquilina lejn il-manuvri tal-Prim Ministru waslet wara ċamata oħra li qala kemm mill-Malta Employers kif ukoll mill-Kamra tal-Avukati.